Il-Bank Ċentrali ta' Malta reġa' rreveda l fuq it-tbassir tiegħu għat-tkabbir tal-ekonomija Maltija li qed tkompli tissorprendi lill-esperti lokali u anke internazzjonali. Minn barra din ir-reviżjoni ta' nofs punt perċentwali iżjed għal din is-sena, l-esperti tal-Bank Ċentrali stess sostnew li x'aktarx se jkollhom jerġgħu jirrevedu mill-ġdid ma jdumux peress li jkompli tidħol aktar informazzjoni pożittiva fuq l-andament ekonomiku. Anke għax sena d-dieħla l-esperti tal-Bank Ċentrali ħassew li kellhom jirrevedu l fuq it-tbassir tagħhom biex dan ukoll ogħla b'madwar nofs punt perċentwali oħra. Dan meta s-sitwazzjonijiet fatt ta' pajjiżi Ewropej m'għandhom xejn minn dawn u bil-maqlub qed jinxtorbu flok jikbru waqt li jiġu skreditati minn aġenziji internazzjonali ta' kreditu. Fost oħrajn il-Bank Ċentrali Ġermaniż għadu kemm irreveda l-isfel it-tbassir tal-ekonomija tal-pajjiż meqjus bħala mutur Ewropew. Waqt li qabel kien mistenni li l-Ġermanja tikber b'1.1%, issa tbassir naqas għal 0.2%. Anke l-2026 it-tbassir naqas minn 1.4% għal 0.8%. Il-Gvernatur tal-Bundesbank Joachim Nagel sostna li nuqqas ta' stabilità ekonomika bil-waqgħa tal-Gvern Ġermaniż u kawża ewlenija tal-problemi ekonomiċi fil-pajjiż. Fl-istess ħin tħabbar uffiċjalment li l-ekonomija tar-Renju Unit naqset għat-tieni xahar konsekuttiv, tant li l-Ministru għall-Finanzi Rachel Reeves sostniet li l-figuri huma diżappuntanti. U dan it-tnaqqis fil-pajjiż wasal wara baġit jibes ħafna fejn żdiedu t-taxxi għal diversi faxex tas-soċjetà. B'kuntrast f'pajjiżna tkabbir ekonomiku mistenni jkun akbar mill-medja storika. Dan kien anke spjegat ftit tal-jiem ilu mill-ekonomista ewlieni tal-Bank Ċentrali Dr. Aaron Grech fi preżentazzjoni lill-Kumitat Parlamentari għall-Affarijiet Ekonomiċi u Finanzjarji. Dr. Grech sostna li pajjiżna ma kienx milqut minn daqqiet kbar li laqtu lill-ekonomiji madwarna, bħal pereżempju żiediet fil-prezzijiet tal-enerġija u l-immaxxijiet fuq is-self. Issa r-rapport tal-Bank Ċentrali jispjega li r-reviżjoni fit-tbassir saret l-aktar minħabba li d-domanda domestika mistennija tkun aktar sostnuta milli kien maħsub qabel. Fattur li jissema fir-rapport u anke tnaqqis fil-pis tal-income tax waħda mill-miżuri ewlenin li tħabbru fil-budget għall-2025. U mbassar li din il-miżura se tħallesew aktar flus fid-dejn u bekk kompli jiżdied il-konsum privat. Dan tal-aħħar se jkun affettwat ukoll minn titjib fil-pagi, fejn l-esperti tal-Bank Ċentrali jsemmu l-impatt ta' żiediet sostanzjali li nataw lill-edukaturi u lill-ħaddiema tas-servizz pubbliku fost oħrajn. Fl-istess ħin ir-rapport tal-Bank jindika li rata tal-inflazzjoni se tkompli tonqos b'mod sostnut u tinżel ta' 2% fis-snin li ġejjin. Dan ukoll mistenni jsaħħaħ id-domanda domestika għax iż-żieda fil-pagi mhux se tittikel daqstant mill-logħor tal-ħajja. Dan fil-waqt li l-familji f'pajjiżna għandhom ukoll tifdil qawwi minn snin moddija. L-andament pożittiv tal-ekonomija mistenni jwassal anke biex l-investiment f'pajjiżna ikompli jikber. Min-naħa, s-settur privat mistenni jkompli jżid l-operat tiegħu, waqt li min-naħa l-oħra l-Gvern mistenni jinvesti ferm aktar, speċjalment permezz ta' fondi Ewropej. Bl-andament ekonomiku sostnut li hu mbassar, ir-rata tal-qatt se tibqa' fl-istess livelli baxxi, qrib 3%. Ir-rapport tal-Bank Ċentrali jindika wkoll li żieda fl-ammont ta' ħaddiema barranin mistenni wkoll jonqos fis-snin li ġejjin minħabba l-effett ta' regolamenti ġodda kif ukoll għax il-produttività mistennija tikber. L-iżbilanċ tal-Gvern mistenni jonqos eventwalment taħt 3% waqt li d-dejn nazzjonali se jibqa' qrib il-50% tal-ġid nazzjonali ferm taħt il-livell rikjest mir-regoli tal-Unjoni Ewropea. L-esperti tal-bank ikkonfermaw dan it-titjib qawwi fil-finanzi pubbliċi minkejja sussidji tal-enerġija, it-tnaqqis b'saħħtu fl-income tax, iż-żidiet minħabba l-ftehim kollettivi kif ukoll l-investiment pubbliku qawwi fis-snin li ġejjin.